jekk għandi 3 kwarti ċans, ħanużhom billi noqgħod nitrenja l-muscles, mhux aħjar noqgħod naqra fuq it-treadmill. Din hija mistoqsija li ġieli nisma' u di xi ħaġa vera interessanti. Fil-fatt minn kelli inti tkun qed tagħmel xorta dik in-nofsija 3 kwarti training, x'tagħmel ħajħollu jorbot kollox. Jiġifieri, mhux sempliċement nagħmel nofsija niċċaqlaq nagħmel xi ħaġa, kif hemm min jgħid, dik nagħmel xi ħaġa ta' dik ix-xi ħaġa importanti li tara x'inhi. U għalfejn huwa ħafna iktar importanti li tiffoka li tħaddem fuq il-muscles tiegħek, kważi iktar milli tiffoka fuq kardio bħal treadmill eċetera, anka di vera importanti jekk tixtieq li titlef ix-xaħam. Mela ħabboġilkom hekk ara. Ftit jafu illi kwalunkwe kif ħanaqbad nuża l-kelma sempliċi, kwalunkwe ħaġa li għandna f'ġisimna ħanpoġġuha hekk, kemm jekk hi xaħam u kemm jekk hija muscle, għax qiegħda hemm, tajjeb, din qed tużalna l-enerġija, din qed tużalna il-kaloriji. Di vera interessanti. Però kilo ta' xaħam, peress li qisu xi ħaġa kważi mejta, tużalna madwar 10 kaloriji tal-li qiegħda hemmhekk. Waqt li kilo ta' muscle, l-istess eżatt, tajjeb mela it-tnejn huma kilo, juża madwar 105 kaloriji. X'qed nipprova ngħidilkom? Illi meta intom ħatrabbu f'ġisimkom dan il-muscle, issa trabbuh ma ġafejn tiġu qiskom raġel ta' għal dawk in-nisa li qed jarawna, ġifieri dak inħalluh għal bodybuilders dak ix-xogħol, imma aħna qed ngħidu fejn aħna ħanittownjaw. U toning x'inhu toning huwa li qed trabbi ċertu muscle biex inti tidher maquda, biex inti tidher iffurmata mhux kollox imdendel u seki, alright, tibqa' kollox iżu għat-tont. Tajjeb, illi dak sabu x'aħna rabbejna dak il-muscle, qiskom impjegajtu lil xi ħadd magħkom part-time, illi xogħlu ħajkun li joqgħod jaħaqilkom ix-xaħam. Daqshekk huwa tajjeb it-toning, mhux biss għad-dehra, tajjeb, imma anke l-ġisimkom kif jaħdem u allura ultimately x'riżultati ħajatikom fil-qasir żmien, però speċjalment fit-tul ta' żmien. Għax ngħidwa kif inhi, il-bidla ma ssirx ċumbum, għax hekk il-bidla ssir ċumbum, kif tafu daqsim iktar minni, ikun hemm ċans kbir li titilgħu fil-pace mill-ewwel, però l-bidla l-aħjar li ssir gradwali u li ssibu tip ta' sistema illi intom kapaċi żommu għat-tul ta' żmien. Dik importanti, allora x'jaħdem miegħek mhux bil-fors jaħdem ma' ħadd ieħor. Jiena kif dejjem tafu l-iktar li nissuġġerixxi huwa illi bbażat fuq ħafna studji li jagħmlu li nagħmlu training tagħna nofsija imma tkun nofsija intensiva u nagħmluh f'ambjent ta' grupp biex nagħmlu kuraġġ b'xulxin u anke jkun hemm dik il-friendly competition kif ngħidula taħt il-gwida ta' trainer jew żewġ trainers illi mhux biss qed jgħidulkom x'se tagħmlu biex l-exercises tażlu aħjar minnhom imma jgħidulkom ukoll kif tagħmluhom u jikkoreġukom waqt li qed tagħmluhom. Jekk għandkom bżonn xi għajnuna, tiddejqu xejn tkellmuni. Jekk tallimtu xi ħaġa minn dan il-video, ħantlobkom tagħmlu like u share, ħalli minnu friend magħkom jitgħallem xi ħaġa wkoll. Niltaqgħu.